oġbok ir-restorant li ħadtek fih? ħafna. San Ġiljan qed li mortux. Ma stajniex nitbedu għax ma tantx kelli ħin. Darb'oħra immorru lejn Buġibba ħalli nbiddlu ftit. Toqgħodx weda li ħanerġgħu niltaqgħu. Għaliex? Mela m'intix beħsibek terġa' tiltaqa'? Jien ma rrid irbit ma' ħadd. Ma tistax tgħid se jiġri. U ejja kid. L-ewwel kelma darb'oħra Sinjella ħajrġa' jsaqsik biex tiltaqgħu. Ma rridx nidher ħerqana żejjed. Inti bat li lura u għedu li Buġibba toġbok. Toqgħodx tgħidli x'se nikteb inkella nqumlek u tista' tiċċattja miegħu int. Isma' jien biex ngħinek ta' wara kollox Buġibba vera toġbok. Ħallini ħa naħseb. Sorry mela. Buġibba. Toġobni daqs San Ġiljan. Jekk biħsiebek nerġgħu niltaqgħu. Immorru fejn trid. Buġibba toġobha ta' San Ġiljan. Mhix faċli tifla? Miftit li tkellimna, deret li għandha karattru sabiħ. Veru? Ħajdli żed wara. Mhux kollox għedlek. Dwar il-karattru irrid ikun naf. Ħa, taf titkellem. Tkellmet meta jkun il-waqt. Jiġifieri m'hemmx paroli vojt. Lanqas xejn. Kif inħobbhom jien. Qabel ma nitlu iktar fil-fond, mhux aħjar tgħidilha x'għamilna. X'għamilna? U ejja kid ma tafx x'għamilna, qed tiċċettja magħha int u mort niltaqa' magħha jien. Ma naħsibx li ddispjaċija. Dannu int qed tiddispjaċik. Meta int free dil-ġimgħa? Kid. Ġib id-dajeri. Meta int free il-ġimgħa? Il-ħamis nista'. Għal-ħamis x'għandek? M'għandi xejn. Tajjeb. Il-ħamis famuż għalija wkoll għax m'għandix x'nagħmel u nkunu nistgħu ndumu iktar. Ma nafx għalfejn tagħmel hekk kid. Agost. Niltaqgħu l-istess post. X'ħin? Biex ngħidilha? Ma m'għandi xejn tista' tgħidilha fit-8:30. Fit-8:30. Jaqgħu, se nerġgħu niltaqgħu il-ħamis fit-8.